Sospiża t-tfittxija l-Manuel Sammuti li qeb waqt li kienet jodos fid-Dwejr Għawdex. Huwa kien ilu nieqes mal-4 tiem. Fis-sigħat li ġejjin mal-tempata kbira mistennija tolqot il-Gżejjer Maltin fejn huwa mistenni li jkun hemm irwiefen ta' forza 7 li laħqu forza 8, mewġ li jista' jlaħħaq il-5 metri. Dan mistennija mela diffiċli biex it-tfittxijiet li bdew minn nhar il-ħadd wara nofsinhar ikomplu. Manuel Sammut li għandu 43 sena minn Ħalbalzan huwa missier tat-tifla ta' 15-il sena. Huwa mar Għawdex nhar il-ġimgħa. Persuni li kienu fil-post qalu li raw nieżel jodos dakinhar stess. Iżda l-ħadd tal-ħabta tas-sien sinkwarta wara nofsinhar sar rapport lill pulizija fl-asta tar-Raba Għawdex illi fid-Dwejra kien hemm karozza Skoda Felicia illi kienet ilha hemm fl-istess post mill-ġimgħa filgħaxija. Fuq il-post marru l-pulizija u x'kien fetħu l-karozza sabu xi ħut li kien diġà beda jinten kif ukoll oġġetti personali ta' Sammut. Minnu fih bdiet tfittxija għall-addas mill-Iskwadra Marittima u tal-Ajru tal-Forzi Armati. Fost dawk li taw semhom fit-tfittxija tas Sammut kien hemm żewġ ħut u subien li huma soldati b'wieħed minnhom stazzjonat fl-Iskwadra Marittima. Ħadu semm ukoll fit-tfittxija d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili permezz ta' Buadasa. It-tfittxijiet saru wkoll f'ċerti postijiet inkluż fond ta' madwar 56 metru.